L-Aġenzija Support li toffri servizzi differenti lil persuni b'diżabilità issa għandha faċilità oħra fejn mhux biss se tibbaża l-amministrazzjoni, iżda wkoll fejn se tħareġ il-ħaddiema professjonalment. Dan propju sena wara li l-Aġenzija saret entità legali u bdiet toffri għajnuna speċjalizzata lil madwar 1000 persuna differenti. Dawn jinkludu servizzi ta' ħidma soċjali, għajnuna fit-tfittxija ta' residenzi u servizzi ta' riżorsi adekwati għal klijenti. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Joe Cini spjega li t-taħriġ se jkopri dawn l-oqsma kollha u se jibda jingħata minn April li ġej. Il-tip ta' taħriġ li jingħata huwa mod professjonali li ħajjin fil-żvilupp tagħhom fil-karriera. Magħhom ukoll ħajgawdu nies oħra li mhux biforsi huma impjegati tagħna bħal huma sign language interpreters, ġenituri wkoll nagħmluhom support groups fil-fatt għandna skedata kważi xahrej taħriġ hawnhekk u wkoll għal persuni b'diżabilità. Cini qal ukoll li taħriġ ta' dan it-tipu importanti biex jingħata servizz ġenwin, dan filwaqt li l-Aġenzija se taħseb ukoll biex lill-klijenti tagħha tressaqhom lejn id-dinja tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana fissret il-bżonn ta' faċilità bħal din minħabba d-delikatezza tal-każi li l-ħaddiema jaffaċċjaw. Għaldaqstant f'setturi bħal dawn l-ikbar investiment li jista' jsir mill-Gvern huwa fl-impjegat. Ovvjament, aħna dejjem naraw kif nimpruvjaw is-servizz u dan jirrikjedi li l-ħaddiema tagħna jkunu preparati għal bżonnijiet li dejjem jevolvu skont il-persuna xi kollha bżonn. Diġà kellna l-esperjenza ta' taħriġ li ġibna minn fondi Ewropej, però issa ser ikollna in-house training li jkun għaddej kontinwament.